Huwa evidenti illi il-Ministru Mbonnici u s-Segretarju Parlamentari Alison Zarafa-Civelli m'għandhom ebda idea dwar x'inhuma s-soluzzjonijiet tal-kriżi tal-popolazzjoni u l-kriżi fil-qasam tas-saħħa. Bl-unika tweġibiet tad-deputati kienu attakki partiġani minkejja r-responsabilità kollettiva tal-Kabinett. Net News staqsa dwar il-Labour Migration Policy mnedija ftit tal-ġimgħat ilu fejn staqsejna kemm qed jiġi mbassar illi se jiżdiedu ħaddiema barranin u minn fejn il-Gvern fiħsibu jnaqqas għaliex m'hemmx aktar bżonn. Fir-risposti ħareġ evidenti li l-Gvern lanqas biss għandu idea x'se jagħmel fil-prattika. Kemm se jiżdiedu barranin qabel xejn? Il-numri tajjeb li tkunu tafuhom intom stess tal-Partit Nazzjonalista li kulħadd jaf il-kredibilità li għandkom fin-numri. Il-Labour Migration Policy mhux il-Partit Nazzjonalista onorevoli. Imma anke waqt żminijiet tal-kampanju rejtuna xi sissarfu fejn jidħlu numri. Il-Labour Migration Policy preżentajna rapport tajjeb dettaljat ħafna. Jekk għandna tkabbir ekonomiku illi qiegħed isaħħaħ ċertu attività ekonomika u l-pajjiż għandu bżonn il-ħaddiema barranin biex jiġu, il-ħaddiema li għandu bżonn il-pajjiż għandhom jiġu. Il-ħaddiema li m'għandux bżonn il-pajjiż ma jiġux. Dik għad-domanda li jmiss, fejn m'għandux bżonn il-pajjiż ġifieri? Dik hija l-qofol ta' dak li qed nagħmlu bħala riforma. Il-mod ta' kif tfassal id-dokument jinċentiva illi nibatu l-enfasi tagħna fuq fejn il-pajjiż għandu bżonn. Dik hija il-prinċipju. Il-policy hija is-sodda prinċipali li fuqha timbena mbagħad il-ħidma tal-Gvern. Brabta mal-kriżi fis-settur tas-saħħa l-Ministru Mbonnici saħansitra mar lura għal 20 sen ilu meta mistoqsi dwar il-fatt li parti kbira mit-tort ta' din l-emerġenza fl-emerġenza hija minħabba id-deals fraudolenti ta' Vital Stewart Healthcare. U fost l-attakki partiġani u ftaħir fil-konfront tal-Ministru Ġotja Nabela bqajna mingħajr soluzzjoni. Però nħarsu. X'qed jiġri fi żmien Gvern Laburista? Tuħux għalik, l-oppożizzjoni m'għandix il-kredenzjali biex tikkritika lill Partit Nazzjonalista fuq is-saħħa. Gvern Laburista fejn tidħol qasam tas-saħħa qed jagħmel focus importanti ħafna biex ikompli isaħħaħ dawn is-servizzi. U naħseb li l-Ministru Ġotja Nabela qed jagħmel biċċa xogħol kbira ħafna, tajba immens. Il-Gvern preżenti kien imwiet servizz tal-ogħla kwalità taħt it-tmexxija ta' Vital Stewart bl-isptar sallu għaj servi ta' spalla ewlenija l-isptar Mater Dei. Madankollu, mhux tal-li pajjiżna s'issa għadu għaddej bisptar wieħed tal-li għandna żieda eżorbitanti fil-popolazzjoni mingħajr infrastruttura adegwata. Sforz innuqqas ta' viżjoni fit-tul ta' min suppost imexxi fl-aħjar interessi tal-poplu u mhux tal-but tal-individwi tal-qalba.